In-nefqa kapitali għandha l-iskop li jiċċaqlaq l-ekonomija u toħloq ix-xogħol. F'għawdex bejn l-2008 u l-2010 kienu vvotati 40 miljun fi spiża kapitali, iżda fil-verità intefqu biss nofshom 20 miljun. Fost il-proġetti l-kbar tal-Gvern f'għawdex suppost hemm dak ta' Eko Gozo, illi għalih suppost ġew kommessi 25 miljun euro fuq 3 snin. Madankollu fuq għadhom intefqu biss 1.5 miljun fi spiża kapitali. Min-naħa l-oħra numru ta' proġetti mwieda sena ilu biss f'għawdex jew ma sar xejn fuqhom jew tħallew nofs leħja. Dis-sena kellu jibda x-xogħol fuq Micro Business Park b'investiment ta' 8 miljuni biex jakkomoda 39 intrapriża iżda id-diskussjonijiet għadhom għaddejjin. It-triq ta' xlendi kellha titlesta s-sena l-oħra iżda din id-dat issa ġiet estiża l-ewwel għal frar ta' din is-sena u issa għal Lulju tas-sena d-dieħla. Kellu jsir refurbishment fid-Dipartiment tad-Dentistrija fl-Isptar Ġenerali. Inħarġet sejħa l-offerti iżda ma kien hemm l-ebda sottomissjoni u issa ser terġa' tinħareġ sejħa oħra. Kienet imwiegħda pixxina fil-magħluq iżda sa issa ġiet aġġudikata biss is-sejħa l-offerti għas-servizzi ta' konsulenza. Hemm imbagħad numru ta' proġetti mwiegħda lil-Lawċini li ma twettqu qatt, fosthom Mużew ta' Arti Moderna, Open Air Studio għal produzzjoni tal-films, pixkerija ġdida, ċentru ta' faċilitajiet sportivi f'Taxħajma, orti ġdida u żewġ ambulanti ġodda l-isptar. Proġetti oħra waqgħu xhur jew snin sħaħ lura. L-upgrading tal-Operating Theatre kellu jkun lest sa Marzu tas-sena l-oħra, iżda għadu mhux lest. L-upgrading ta' Villa Randil ilu għaddej 3 snin u nofs, iżda wkoll għadu mhux lest. Ix-xogħol fuq il-biċċerija ġdida beda fl-2004, kellu jitlesta sena wara, iżda sal-lum 7 snin sħaħ wara għadu mhux lest u l-ispiża fuqha minn 500,000 euro tiġa qabżet iż-2 miljuni.